Pajjiżna tieħu bis-serjetà l-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tal-Manival. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Ministru Edward Scicluna meta kienet jindirizza konferenza annwali tal-Istitut ta' dawk li jaħdmu fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Il-Ministru Scicluna tenna li pajjiżna jaħdem bis-sħiħ biex indirizza dak li qed jgħid il-Manival, il-kumitat li jarbel miżuri li adottaw pajjiżi fil-ġlieda tagħhom kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Sintendi l-Manival inti titħares iktar lejn dawk ir-rekomandazzjonijiet għaliex il-prioritajiet mill-punt di vista ta' outsider, ta' awtorità indipendenti u internazzjonali, tagħti kasom iżjed. Ġifieri aħna konna qed narawha mod huma fuq jista' jkun li qed jarawha ħafna drabi l-istess imma fejn ir-rekomandazzjonijiet tagħhom ta' min toħodhom u tatwhom għax huwa importanti. Il-Ministru Scicluna fakka li l-Gvern ma kienx reattiv iżda minn qabel beda jadotta miżuri biex jibqa' jkollna ambjent b'saħħtu għal qasam tas-servizzi finanzjarji. Li qabel ma ġew il-Manival, aħna stess għamilna n-National Risk Assessment u minnhom ukoll kien hemm dawk in-nuqqasijiet li aħna stess sibna waħedna u għamilna programm ta' 3 snin biex nindirizzawhom. Ma ninsewx il-Gvern ma kienx qiegħed jistenna l-Manival biex jgħidlu x'hemm bżonn isir. Aħna stess qabbadna konsulenti internazzjonali, għamilna National Risk Assessment updates tiegħu fil-2017 u fil-pubbliku għamilna kalendarju kif se nindirizzawha. Il-Ministru Scicluna semma li żewġ sfidi ewlenin għas-settur tas-servizzi finanzjarji huma l-kompetittività fit-tassazzjoni u l-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus. Il-Ministru għall-Finanzi saħaq li ħadd ta' rieda tajba m'għandu jmur barra jtappan is-servizzi finanzjarji li jħadmu numru kbir ta' Maltin. Ma dan ingħaqad is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Clayton Bartolo li fl-istess konferenza qal il-politiċi għandhom jiġu flimkien biex jipproteġu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Clayton Bartolo qal li ta' sikwiet nitkellmu dwar l-innovazzjoni u filwaqt li saħaq li din hija importanti, rridu nsaħħu dak li diġà għandna, is-servizzi finanzjarji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.